Inselmilkom, illum is-Sibt 17 ta' April nilqakom għal qudiesa u Rożarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Quddiem il-problemi, il-mart, id-batija u t-taħbit faċli naqtaw qalbna u nċedu. Il-Mulej Ġesu illum qed jgħidilna la tibżawx. Ejjew nagħmlu kuraġġ għaliex il-Mulej hu qrib tagħna u ma jibqax il-bogħod minna. Poplu li Alla kiseb, xandru l-glorja ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħbieb ejjew inkomplu nitolbu flimkien narfu il-preżenza ta' Kristu rxoxt f'nofsna, magħna, dak li jmexxina. Aħna nafdaw fil-qawwa tiegħu li tilħaq lil hemm li aħna nistgħu naħsbu nixtiequ, ejjew ukoll inħalluh idewwaqna mill-ġdid il-ħlewwa ta' mħabbtu, il-maħfra ta' dnubietna u l-kuraġġ biex nagħmlu l-ġid li hu ser jurina. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Int is-sliem tagħna, Mulej ħnina. Mulej ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-għajt, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int il-ħajja tagħna, Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, Inti tajtna il-fidwa u għamiltna wlied adottivi tiegħek. Ħares bit-tiba fuq l-uliet eżis tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem, l-att tad-dixxipli kien qiegħed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir mill-Lut Griegi kontra l-Lut. Għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu il-ġemgħa tad-dixxipli u qalulhom mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa, ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u huma mimlija bl-ispirtu u bl-erf. U nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-Ministeru tal-Kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemgħa kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispirtu Santu. Lil Filippu, lil Proroku, lil Ninakor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, prożelita minn Antiokkja. Lil dawn resquhom quddiem l-Apostli li talbu u qiegħdu idejhom fuqhom. U l-kelma ta' Alla kienet tinxtered dejjem aktar. L-att tad-dixxipli kienu jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u l-kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għal fidi. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-sal minn wieġbu flimkien. Għannu, ħatkun Mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ħatkun Mulej it-tieba tiegħek fuqna. Għannu ġusti bil-ferħ lill-Mulej. Jixirqilhom ifaħħruh in-nies sewwa. Faħru l-Mulej bid-daqq taċ-ċetra. Għannulu fuq l-arpa bl-10 kordi. Flimkien
ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Għax sewwa il-kelma tal-mulej kollox bil-fedeltà u għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jagħtihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Il-mulej qam mill-qabar u li ħalaq id-dinja fl-imħabba tiegħu salva lill-bnedmin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek, mulej. X'ħin sar fil-għaxija d-dixxipli ta' Ġesu niżlu ħdejn il-baħar, rikbu dgħajsa u ġibdu għax-xatt ieħor tal-baħar lejn Kafarnawm. Kien ġadalam u Ġesu kien għadu ma ġiex jilħaqhom. Il-baħar kien qam sewwa għax kien qiegħed jonfoħ riħ qawwi. Mela wara li kienu qatfu xi 25 jew 30 stadju raw lil Ġesu miexi fuq il-baħar riesaq lejn id-dgħajsa u beżgħu. Imma qalilhom jingħu la tibżgħux. Għalhekk ridu jtellgħuh fuq id-dgħajsa iżda minnu fih id-dgħajsa messet l-art fejn kienu sejrin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Interessanti li fir-rakkont tal-lum, f'kontrast ma' rakkonti li għandna fl-Evanġeli l-oħrajn, ma nsibux li l-Ġesu iwaqqaf fit-tempesta jew li d-dlam ma jibqax id-dlam. Hekk dak ir-rakkont jitkellem fuq dan id-dlam, fuq dan riħ qawwi, li d-dixxipli qegħdin jitħabtu, forsi jitħabtu biss, u anke mal-miġja ta' Ġesu flok jagħmlu l-qalb jimtlew bil-biża'. Kien bagħad għandna l-kuntrast kbir malli hekk jarfu li Ġesu huwa hu Alla. Imma mbagħad id-dgħajsa tasal. Id-dgħajsa tasal, ma waqafx il-maltemp, ma sparixxiex id-dlam, imma naslu fid-destinazzjoni tagħna. Ekku dan il-misteru kbir li xtaqt nirriflettu fuq llum, hekk xtaqt nirrifletti fuqu minn angolu ieħor imma. Mhux biss il-fatt li Ġesu jagħmel id-differenza kollha, hekk allura l-bżonn li aħna ninaqdu miegħu, imma li dan jagħmlu magħna bħala komunità. Huwa interessanti naraw għalhekk il-Vanġelu tal-lum flimkien mal-ewwel qari fejn għandna din is-sitwazzjoni ta' l-ewwel komunità nisranija, hekk li mhux kulħadd tal-rasu imma flimkien. U anke fejn hemm tgergir kellek nies qed jiżdiedu u wħud qed jintesew. Imma mbagħad jiddeċiedu flimkien, jiddiskutu flimkien u jieħdu azzjonijiet li waslu biex il-Knisja tibqa' mixja, tissaħħaħ u tiżbieħ. Hekk nixtieq naqsam dan ukoll fil-kuntest tal-lum, xi fisser għalina li aħna wkoll nagħmlu esperjenza ta' Knisja. Għaliex fil-Knisja, fil-komunità nisranija, hekk Ġesu se jsalvana, se jara li naslu għad-destinazzjoni tagħna anke meta nħabbtu ruħna mad-dlam u mal-maltemp. Imma jekk nimxu flimkien ma' Kristu bħala komunità naslu. Xtaqt naqsam magħkom hekk ġrajja li seħħet is-sena li għaddiet, anke f'dak li konna għaddejjin minnu. Hekk storja interessanti għaliex issorprenditni ħafna. Hekk darba minnhom stednuni biex inqaddes fil-kappella tal-Maddalena ħad-Dingli, fuq Dingli Cliffs. Hekk fl-aħħar tal-quddiesa ġie xi ħadd għalli Fader lili ma tafnix,
imma 3 xhur ilu inti fil-quddiesa tat-television inti kwotajt dak l-istudent li kien kiteb komponiment tal-Malti u niftakar vera li kont ikkwotajt il-konklużjoni tal-komponiment tiegħu fejn kien qal sakemm iż-żejt fil-kies taqtax il-jies Alla li ħalaqna jaf bina. Ekku dan ir-raġel ġie jfittixni wara l-quddiesa u qal li dik il-kelma tant għenitni lili, tant kienet tajnuna fil-ħajja tiegħi. Imbagħad ħareġ ktieb qal li nixtieqek tagħti dan il-ktieb lil dak l-istudent biex tgħidlu grazzi għal dak li kiteb. Ekku dik is-sorpriża għalija li jiena wkoll imbagħad mort nfittex biex nikkontattja lil dan l-istudent biex naqsam miegħu din il-gratitudni ta' dan ir-raġel. Hekk tatni għarfien ta' xi ġifieri nkunu knisja. Da seta' biss waqaf mal-fatt li jieqaf quddiem il-mulej u jirringrazzja lil Alla għal dak li Alla għamel miegħu, li Alla anke f'din il-maltempata li għaddejjin minna sabinna mezzi biex il-kelma ta' Alla tasal għandna, tasal fejn qegħdin aħna. Fid-djar tagħna l-kelma ta' Alla baqgħet tixxandar bil-ħidma hekk ta' tant nies hawnhekk stess min qed jaħdem biex hawnhekk inxandru l-quddiesa mill-PBS biex din ħaġa tasal għandkom. Dan raġel seta' waqaf hemmhekk u rringrazzja lil Alla li l-kelma tal-Alla waslet għandu biex tqawwilu qalbu. Imma dik mhux biżżejjed biex inkunu knisja. Hekk għamel il-pass biex jiċċelebra mal-komunità hekk fil-kappella fejn iltqajna fil-parroċċa, imma wkoll li jaqsam ir-rigali u jinkoraġġixxi lil ħaddieħor. Dak li jagħmlu l-ewwel komunità Nisranija. L-apostli ma qalux ħanagħmlu kollox aħna. Le, għalilhom Pietru l-apostli l-oħrajn, isma' bħala komunità għażlu sibu nies li għandhom talenti ejjew nresquhom il-qudiem, ejjew kulħadd jagħti l-biċċa tiegħu u dik il-komunità Nisranija waslet biex isir it-tiġdid. Ekku allura bħalma Ġesu meta n-nies kienu bil-ġuħ ma qalx ara ħanibdel il-ġebel f'ħobs. Le, għallhom kemm għandkom? Kemm għandkom? Għallulu għandna 5 ħobżiet u 2 ħutiet u beda jkattar minn hemm. Illum l-istess, sabu 7, għandna 7 żgħażagħ. Ejjew ninkoraġġixxu lilhom, għandhom kwalitajiet, għandkom kwalitajiet sbieħ. Ħanpoġġuhom għal ġid tal-komunità kollha. Ejjew nieħdu din l-isfida tal-qari tal-lum. Mhux biżżejjed li npoġġu l-fiduċja tagħna fil-mulej, li hu ħajwassalna biex hekk naslu fid-destinazzjoni tagħna, imma li nkunu komunità. Hekk allura jekk inti forsi ma tistax toħroġ minħabba marti u minħabba raġunijiet oħrajn, imma tista' titlob għal ħaddieħor, tista' titlob għal ġid tal-komunità, tista' titlob għan-nies tal-parroċċa tiegħek, titlob għas-saċerdoti li jservu fil-parroċċa fejn qiegħed inti. Jekk inti tista' tmur il-Knisja, ma li tidħol il-Knisja għada ħares ftit madwarek lejn in-nies li hemm. Ħobbhom, itlob għalihom, xtieq il-ġid lilhom. Jew ukoll nieħdu inizjattivi ta' fejn nistgħu nagħtu sehem biex inkunu komunità Nisranija, mhux biżżejjed nieħu ħsieb tiegħi u l-familja tiegħi, għandi interess tal-oħrajn ukoll. Jista' jkun li hemm żagħżugħa li għandhom kwalità, għandhom talent, u ninkoraġġihom biex jużaw dak it-talent għal ħaddieħor. Ħafna drabi l-unika ħaġa li nispiraw fil-ġenerazzjoni li tilajn huwa jisu l-aktar li tista' taspira huwa kemm sa żżid il-flus fil-bank. Ma dak l-idejal tal-bniedem kemm hu sabiħ taħdem fl-għalqa ta' Alla, kemm hu sabiħ mit-talenti tiegħek tibni l-komunità u s-saltna ta' Alla. Hekk jew nirringrazzjaw lill-mulej għal dak li qiegħed jaqsam magħna. Fil-realtà tal-Knisja flimkien bħala komunità Nisranija hemm Ġesu irxoxt li ħajjina naslu fid-destinazzjoni tagħna. Imma jistedinna biex ilkoll nagħmlu l-parti tagħna. Hekk jew niċċelebraw flimkien bħala komunità Nisranija
nkun poġġu quddiem it-talenti tagħna u l-kwalitajiet li poġġa fina għal ġid ta' kulħadd u mhux għal tagħna biss. Missier Qaddis, fil-waqt li nirringrazzjawk għal dak li inti tagħmel magħna, nixtiequ nresqulek dawn it-talbiet tagħna, nixtiequ nitolbuk mulej għalina bħala Knisja sabiex narfu li inti l-qawwa tagħna, inti dak li toffri futur. Tolbuk tgħinna biex inkunu maqudin flimkien b'talenti differenti, b'doni differenti, imma għejna biex inkunu komunità waħda fik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtiequ nitolbuk mulej ukoll għal vokazzjonijiet sabiex bħala komunità nisranija aħna wkoll inkunu dawk li nwasslu is-sejħa tiegħek lil ħaddieħor, lil żgħażagħ b'mod speċjali sabiex jarfu kemm hu sabiħ jagħtu ħajjithom għall-imħabba tiegħek u jgħixu skont il-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob għas-sitwazzjoni fil-Libja sabiex ikun hemm bidliet li iwasslu għal rispett kbir lejn id-dinjetà ta' kull persuna. Nixtieq nitlob biex dawk li qed jieħdu vantaġġ mid-djufija ta' ħaddieħor fit-traffikar tal-bnedmin jibdlu l-qalb tagħhom u jgħixu b'rispett u b'ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtiequ nirringrazzjawk għal kontribut ta' tant nies fl-isptarijiet għat-talb li jagħmlu tant persuni li qed jitħabtu mal-mart ma li joffru anke il-ħajja tagħhom, id-dbatija tagħhom għal ġid tal-bnedmin oħrajn u tal-Knisja. Nitolbuk mulej ma tagħtihom l-għajnuna tiegħek, is-saħħa li għandhom bżonn flimkien mas-sostenn għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu f'dawn l-oqsma. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' nitolbuk Missier Qaddis il-ħajja tagħna kompli imxi magħna fid-dlam u fil-maltemp u wassalna għal milja li tixtieq inti għalina, int li tgħix u ssaltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulejjala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dal-inbit li din nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltni tas-sema jinfetħu għall-fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu qomna l-kol għal ħajja ġdida.
Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew blena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla jeda jtennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' Quddusija, Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha, ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna nintelqu f'idejn Alla l-missier jew ukoll nagħmlu l-impenn tagħna li nfittxu f'kollox ir-rieda ta' Alla u nikkontribwixxu għas-saltna ta' Alla. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art, ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, agħtina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Missier irrid li dawk li tajtni jkunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni int. Alleluja. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li ibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlessejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna u Ġesu tiegħi jaffrinna dnubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Om Alla. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik sultana taħnina ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik li l-ek inajtu għalix aħna turufnati u li teva. Li l-ek tnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmu, ija mela avukata tagħna dawar lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Fema tal-Papa missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Tihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Striħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eterna Alla. Ħenna lina. Ben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazzom Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina.
Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om mit-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bieb tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob sultana għalina. tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina. Lopalina qaddishom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, raznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern, li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek li s-sem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li s-sem ta' Ġesu,
Nbierek għal-qalb imqazza tiegħu, nbierek id-demm għażiż tiegħu, nbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, nbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, nbierek għal-kbirhom Alla Marija Santissima, nbierek għal-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, nbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, nbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, nbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, nbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-moment ta' talb immexxi minn Dun Ġimmi Bonnici. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Min għada l-insara huma mħeġġa jmorru fil-knejjes tagħna l-qudiesa u biex jirċievu l-Ewkaristija. Dan fil-waqt li nibqgħu nosservaw il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Għada wkoll jum il-Karità fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa għand is-Sorijiet tal-Karità f'Bormla, magħrufa bħala s-Sorijiet ta' Mater Teresa. Infakkarkom li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jintbatilkom direttament id-dar. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.